Fl-isfond ta' uffiċjali tal-pulizija lesti biex jieħdu telefonati li għalihom tweġiba fil-waqt tfisser id-differenza bejn ħajja u mewt, tnieda l-uffiċċju l-ġdid tan-numru tal-emerġenza 112 li sar b'investiment ta' €2,300,000 euro. Il-control room il-ġdida li tinsab fid-depo tal-pulizija ġiet magħmra bl-aħħar teknoloġija bilan li jkompli jonqos il-ħin mindu issir it-telefonata sakemm tasal l-għajnuna fuq il-post tal-inċident. Fil-fatt kull telefonata biex jintalab l-intervent tal-ambulanzi, il-ħaddiema tat-tifi tan-nar jew il-pulizija se tibda tiġi rreġistrata u trattata b'mod immedjat minn din it-taqsima. Barra minn hekk iddaħħlu teknoloġiji ġodda li permezz tagħhom il-pulizija se tkun tista' tidentifika l-post eżatt li minnu tkun ġejja t-telefonata biex bekk tkun tista' twieġeb biktar ħeffa għall-emerġenza li tkun inqalet. Dan flimkien mal-kisba ta' dettalji ta' sit il-linja li minna tkun saret it-telefonata ta' emerġenza. Iddaħlet ukoll il-faċilità li karozzi moderni, jiġifieri dawk manufatturati mill-2018 il quddiem, b'mod awtomatiku jagħmlu kuntatt mas-servizz tal-emerġenza meta jkunu involuti f'inċident ta' traffiku. Kuntatt li minnu nnifsu joffri bosta dettalji, kif spjegalna iċ-Chief Information Officer fi ħdan il-Ministeru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali, Christopher Bell. Las li nafu tamni il-karozza, nafu kol fejn qiegħda l-karozza, fejn ġara l-accident. Il-devices jaqdu direttament ma l-ewwel antenna li jsibu u jittrasmetti d-data kollha. Plus hekk inti tista' titkellem ukoll l-individwu fil-karozza jista' jitkellem direttament mal-call takers tagħna. Servizz li jiswa mitqlu deb u li jista' jintalab ukoll mis-sewwieq. Ġifieri kemm hija awtomatika kif ukoll manwal, ġifieri jekk persuna ħossu ma jiflaħx fil-karozza u jew qed jħoss xi uġieħ pereżempju qed jaħseb li għandu heart attack, jista' jaffas il-buttuna tal-equal u jitkellem direttament mal-aġenti tagħna. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia tenna kif hawn jiġu trattati każijiet ta' ħajja u mewt fejn ma jistax ikun hemm ħin mitluf. L-iktar affarijiet importanti huwa li jkun hemm response time fl-iqsar żmien possibbli għal kull emerġenza li tista' tinqala'. Apparti minn hekk qegħdin nagħmlu evalwazzjoni tal-bżonnijiet kollha ta' fejn tidħol is-sigurtà ġewwa pajjiżna biex fil-xhur fi ftit snin li ġejjin inkun nistgħu nagħmlu l-investiment kollu neċessarju ħalli pajjiżna jkun iktar sigur. Investiment li qed isir fuq il-fronti kollha tas-servizzi tas-sigurtà f'pajjiżna li kif tixet il-preżenza tal-ogħla uffiċjali f'din il-konferenza hemm kooperazzjoni sħiħa bejniethom.